Malta ppreżenta dikjerazzjoni biex tkun inkluża fil-minuti tal-Kunsill Ewropew għall-Ambjent, kif il-Ministri tal-Ambjent iddiskutew pożizzjoni komuni dwar proposta biex tiġi riveduta direttiva dwar l-urban wastewater qabel taħdidiet bejn l-istituzzjonijiet Ewropej. Filwaqt li appoġġjat l-għanijiet tad-direttiva li għandha l-iskop li tillimita l-antibiotiċi, il-pestiċidi, il-farmaceutiċi u l-microplastics li jispiċċaw fid-drenaġġ, Malta qajmet ħassib dwar l-impatt li jista' jkollha din id-direttiva l-farmaceutiċi fuq il-pazjenti. Fil-Lussemburgu, il-Ministru għall-Ambjent Mirjam Dalli sostniet li jrid ikun hemm is-salvagwardji kollha biex il-pazjenti ma jiġux affettwati b'mod negattiv. Malta qiegħda tappella lill-Kummissjoni Ewropea b'mod partikolari li xridu naċċertaw ruħna li meta nkunu din inħarsu l-integrità ambjentali bl-istess mod naraw li il-pazjenti u allura l-prezz tal-mediċini ikun qiegħed jiġi protett ukoll. Qegħdin ninsistu propju dwar dan għaliex ma rridux li ikollna piżijiet żejda fuq l-iktar vulnerabbli l-pazjenti tagħna. Il-Ministru Dalli tenniet li waqt in-negozjati li se jkun hemm mal-Parlament Ewropew huwa importanti li l-pazjenti u l-ħtiġijiet tagħhom jibqgħu fiċ-ċentru tad-diskussjoni.